Il-Partit Laburista ser jibgħat il-proposti tiegħu sal-aħħar ta' dan ix-xahar għat-tfassil tal-kurrikulum nazzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim ewlieni Laburista Evarist Bartolo semma numru ta' punti li l-Partit Laburista xtaq jara li jiġu indirizzati fid-dokument tal-kurrikulum nazzjonali. Qal li bosta għalliema kkummentaw li laqat li saru ma kinux ġenwini u kienu aktar ta' informazzjoni mill-konsultattivi. Biex il-bidliet edukattivi li hemm bżonn jsiru u jirnexxu, hemm bżonn li jkollok proċess ta' konsultazzjoni serja u ġenwina u sinċira mal-għalliema, anke mal-istudenti u kif ukoll mal-ġenituri, għaliex fl-aħħar mill-aħħar is-suċċess fl-edukazzjoni u l-bidliet fl-edukazzjoni jseħħu mhux xtajt il-Ministru jew xejn min jikkritika, imma propju fil-ħajja ta' kuljum tal-klassi u għalhekk huwa importanti ħafna li l-konsultazzjoni ssir bis-serjetà. Semma wkoll li qed jidaħlu żewġ bidliet kbar dik tal-kurrikulum u l-e-learning platform iżda li dawn mhumiex qed jiġu mżewġa. Evarist Bartolo qal li jeħtieġ ukoll li jsir investiment qawwi fl-iżvilupp ta' ċentri edukattivi għat-tfal taħt 3 snin. Fil-livell primarju hemm bżonn qawwi tal-Malti, l-Ingliż u l-introduzzjoni ta' lingwa oħra flimkien mal-matematika, xjenza, żvilupp tal-personalità u dik ta' saħħa fiżika. L-esperjenza sekondarja għandha bżonn suġġetti vokazzjonali u żvilupp li l-istudenti jitgħallmu billi jagħmlu l-affarijiet. Evarist Bartolo semma wkoll il-bżonn li l-bidliet ikunu integrati b'mod sieħ mas-SEK u l-MEDSEK. Fakkar li l-studenti li għad kif kellhom tibdil fil-benchmarking nazzjonali sa sentejn oħra ser jibdew is-sillabu tas-SEK meta dawn ma jafux jekk hux ser jinbidel jew le. Qal li l-Partit Laburista ma jaqbilx mal-BTEC biħlas u għandu jkun mifrux mal-iskejjel kollha. Preżenti wkoll għal din il-konferenza kien hemm il-kellim ewlieni għall-edukazzjoni ogħla u l-Università Owen Bonnici li jenfasizza li s-suċċess fil-livell terzjarju jiddependi mir-riżultati li jinkisbu fil-livell primarju u sekondarju.